Johan Grek se jibqa' fit-tmun tal-Kummissjoni tal-Films minkejja l-kritika qawwija minn bosta esponenti fil-qasam kreattiv lokali u pionieri ewlenin fl-industrija tal-films, il-Ministru Clayton Bartolo se jżomm lil Johan Grek f'postu. Bosta kienu dawk li b'mod mill-aktar apert saħqu li Grek qed imexxi b'mod xejn xieraq buħud sansitra jiddeskrivu t-tmexxija tal-favorit ta' Bartolo bħala waħda kważi misoġena. Dan fil-waqt li wara nnefqa ta' miljuni ta' euro f'numru ta' serati lussużi sar magħruf illi nefaq €9 miljun oħra biex inġibet film qasir ta' 10 minuti illi hu kien protagonist fih. Għallaqstant wara dan kollu Net News staqsal il-Ministru Bartolo x'se jagħmel b'Johan Grek bil-Ministru jfaħħar il-ħidma ta' Grek fil-waqt li insista illi mhumiex perfetti. Johan Grek ħajibqa' fejnu? Johan Grek diġà tkellimt. Johan Grek kif għandu fiduċja assoluta tiegħi bħala Ministru tat-Turiżmu u ovvjament il-Film Commission taqa' taħti bħala Ministru. Jiena kont ċar ukoll illi ma qbilx ma' Johan Grek illi ħasem f'dak il-promotion il-video illi sar, iżda mill-banda l-oħra ejja nieħdu kont tar-riżultati kollha illi qed iġġib il-Film Commission għal pajjiżna. Intant l-introjtu n-nefqa minn dan is-settur s'issa baqgħet mhux ġustifikata u inqas spjegata kif bosta ħaddiema fl-industrija qed jisqu illi x-xogħol kompla jonqos għad-differenza ta' kliem bombastiku solitament assoċjat mal-istess Clayton Bartolo u ma' Johan Grek.